Id-Deputat Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono ftiem mal-kandidata tmexxija tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li jekk kemm il-darba Delija jinħatar kap tal-Partit Nazzjonalista De Bono iċedilu is-siġġu parlamentari. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd li notat kif De Bono kien elett tal-ewwel darba fil-Parlament fl-aħħar elezzjoni ġenerali mis-7 distretti elettorali. Wara li diġà kien issagrifika l-kandidatura tiegħu fl-2013 għal dawk il-ftit li semgħu b'dan l-arranġament fil-Partit Nazzjonalista dan il-ftehim seta' der sorpriża. Dan sakemm sar magħruf li bħala parti minn dan il-ftehim hemm arranġament illi jekk Delija jirbaħ Kersti De Bono Mart Jean-Pierre De Bono issir viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament. Fil-fatt, De Bono hija interessata b'saħħa fil-kariga li sallum jokkupa Mario De Marco. Il-koppja De Bono qed tappoġġa bisħieħ lil Delija u Jean-Pierre De Bono li l-kariga ta' assistent segretarju ġenerali qabditu sew mal-eruq qed jgħin lil Delija b'kull mod li jista'. Nies qrib Chris Said huma irrabjati li nies qrib il-koppja De Bono qed ixerdu l-kelma li meta kien segretarju ġenerali Lawċi iġġielet ma' ħafna nies. U f'rapport tal-istess gazzetta sar magħruf ukoll li Chris Said sploda meta f'ħadd żabbar wieħed mill-kunsillieri tal-partit qallu kif qed jippretendi li jrebbaħ lill-Partit Nazzjonalista fuq bażi nazzjonali meta lanqas kien kapaċi jrebħu Għawdex. Said reaġixxa b'tiżvita mal-mejda u qal li Għawdex ma ħallewx jaħdem u jagħmel l-affarijiet kif suppost. Saħansitra fetħilha fuq kif skontu is-sentejn li jagħmel segretarju ġenerali rid jingħadda fil-partit minn ġewwa u ma ħallewx u kien għalhekk li batuh jieħu ħsieb Għawdex fejn ftaħar li hu personali żied b'600 vot.